Flaqa bilaterali mal-Prim Ministru Ingliż David Cameron, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li pajjiżna se jkun qed jappoġġja l-pożizzjoni tar-Renju Unit wara li ntlaħaq bil fuq il-punti li pajjiżna kien xettiku dwarhom. Rajna il-punti li setta kien hemm mistoqsija fuqhom min-naħa Maltija dwar id-draft li qed jiġi ċirkulat u li qed jiġi diskuss bħalissa. Inħossu illi l-pożizzjoni preżenti hija waħda sodisfaċenti għalina għax qed tħares il-punti ta' prinċipju tagħna. Il-Prim Ministru qal li dan irid ikun ftehim mhux biss tar-Renju Unit, iżda l-membri stati kollha li jista' jkunu fl-istess pożizzjoni. Muscat qal li dan il-prinċipju jidher li se jinżamm. Naħseb li se nkun qed nidħol fil-laqgħa li ġejja b'attitudni pożittiva li nkun qiegħed nappoġġja id-draft li ħajkun hemmhekk minn hawn. U ftit tal-ħin ieħor salvu li jkun hemm xi sorpriżi fl-aħħar, jiġifieri dik dejjem trid tagħmel għax inti fl-aħħar mill-aħħar ma m'għandix kontroll fuq id-draft finali. Il-Prim Ministru stqarr ukoll li jrid ikun hemm kompromess bejn l-Istati membri. Joseph Muscat iddeskriva dan il-ftehim ukoll bħala wieħed importanti għall-Unjoni Ewropea. Fil-fema tiegħi ħajkun ftehim li ħajkun wieħed sinifikanti għall-Ingilterra u anke l-Unjoni. Il-proċess biex jintlaħaq ftehim fuq id-dokument propost ħaf it-tul aktar milli previst bil-Prim Ministru Ingliż kellu jdur lil mexxejja tal-Istati Membri kollha fejn permezz tal-laqgħat bilaterali iddiskuta l-aħħar żviluppi u diverġenzi bejn l-istati. Dan wara li diversi membri stati qed iwebsu rashom u jibqgħu lura fuq diversi differenzi li hemm bejn il-pajjiżi, dawk l-aktar li jqogħdu lura huma l-pajjiżi mill-lvant tal-Ewropa.